20 ta' sewwieqa tal-muturi ħadu sehem f'inizjattiva li issa saret tradizzjoni ta' kull sena dik tal-pellegrinaġġ bil-muturi fl-okkażjoni tal-Festa ta' Santa Marija li isla daħlet fir-raba' sena tagħha. Bris ALS Malta u Dar Bjorn dan il-pellegrinaġġ beda mill-imġar għal ħabta tal-10 ta' filgħodu u ġie fit-tmiemu bis-swiet il-Knisja Ċipretali ta' Haddingli, żewġ parroċċi dedikati lil Santa Marija. Tul it-triq is-sewwieqa segwew van li kellu xbijat tal-vari titolari taż-żewġ parroċċi. Il-van ninstaq mill-kapellan tal-imġar Dun George Shembri. Dejn il-Knisja ta' Haddingli l-Arċipriet Dun Mark Malija Poli mexxa talba u birek lis-sewwieqa tal-muturi. Is-sewwieqa nataw ċertifikat ta' parteċipazzjoni u tifkira tal-okkażjoni marbuta mal-400 anniversarju tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu. Finalment Bjorn Formosa ringrazzja lil kull min ta' semmu f'din l-attività e kif is-sewwieqa tal-muturi kienu mistiedna jagħtu donazzjoni bris il-ħidma mwettqa minn ALS Malta fosthom permezz ta' Dar Bjorn u l-proġett li tinfetaħ dar oħra. Is-somma finali miġbura mis-sewwieqa preżenti kienet ta' €1,502.